Tnedijiet is-Sena Internazzjonali għas-Saħħa tal-Pjanti bit-tema Nipproteġu l-pjanti, nipproteġu l-ħajja li hija mmirata biex jitkompla jitqajjem għarfien dwar l-importanza tal-pjanti. L-Aġent Direttur fid-Direttorat tal-ħarsien tal-pjanti Maureen Delia spjegat li madwar 40% tal-produzzjoni tal-ikel fid-dinja tintilef minħabba diversi problemi kkawżati minn mart jew insetti li jagħmlu ħsara lil prodotti agrikoli. Direttorat tal-ħarsien tal-pjanti se jenfasizza aktar l-azzjonijiet tiegħu biex l-għarfien fil-poplu Malti jiżdied. L-Aġent Direttur fid-Direttorat tal-ħarsien tal-pjanti spjegat li t-tibdil fil-klima u l-moviment tal-pjanti minn pajjiż għal ieħor anke min naħa l-oħra tal-istess pajjiż qed iħallu konsegwenzi negattivi fuq dawn l-ispeċi. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo spjega li se jkompli jsir aktar xogħol f'dan is-settur biex il-pubbliku jingħata l-informazzjoni meħtieġa ħalli tkun assigurata l-provvista ta' ikel meħtieġ fil-pajjiż. Aħna nkunu nistgħu neżaminaw, nistudjaw u naraw kif aħna mhux biss nistgħu nagħtu l-edukazzjoni u nagħmlu lill-pubbliku in ġenerali imma anke f'dan is-settur jkollna viżjoni biex aħna nistgħu nimxu l qudiem.